Il-karozza tal-Prim Ministru fl-aħħar leġislatura swit 117,000 euro mingħajr l-ispejjeż tal-assigurazzjoni, fuel u ħlasijiet oħra. Dan irriżulta minn tarif li jingħata fil-Parlament it-tnejn filgħaxija għal mistoqsija tad-deputat Luciano Busuttil. Il-karozza uffiċjali tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi bejn l-ewwel ta' Jannar 2008 u 8 ta' Marzu 2013 kienet BMW 7 Series. Din ixtrat f'Diċembru 2003 u swit 62,360 euro. Iżda l-xi raġuni fuq din il-karozza lussuża u mixtrija ġdida kien hemm bżonn tiswijiet kbar. Tant li l-ispiża totali fuq tiswijiet ta' din il-karozza u kirjiet għal karozza minn floka kienu jammontaw għal 55,165 euro fuq perjodu ta' 5 snin. L-ispiża fuq it-tiswijiet biss kienet ta' 32,539 euro, filwaqt li l-ispiża f'kirjiet ta' karozzi minn floka biss ammontaw għal 22,600 euro. L-ispiża fuq il-fuel għal karozza uffiċjali tal-Prim Ministru fl-istess perjodu kienet ta' 26,000 euro u skont l-istess tarif kienu jingħataw 20,600 litru ta' fuel. Kien hemm ukoll spiża ta' 2,500 euro fi fuel għal karozzi li nkrew minn flok il-karozza uffiċjali tal-Prim Ministru.